Bilan li jkun hemm stampa ċara tal-persuni b'diżabilità fuq il-post tax-xogħol tnieda studju mill-Kummissjoni għad-Drittijiet tal-Persuni b'Diżabilità immirat tal-inklużjoni sħiħa fuq il-post tax-xogħol. F'din ir-riċerka ħadu sehem 336 persuna b'diżabilità kif ukoll 52 persuna li ħadmu. Il-Ministru għall-Inklużjoni spjegat li tfasslu wkoll linji gwida għal min iħaddem biex ikunu jistgħu jidentifikaw għajnuniet meħtieġa għal persuni b'diżabilità fuq il-post tax-xogħol. Grazzi għal din ir-riċerka seta' jinħoloq dan il-proġett linji gwida għal min iħaddem biex wieħed ikollu punt ta' referenza. Dan jorbot ħafna mal-ħtieġa il-bżonn li jkun hemm kampanji edukattivi b'mod regolari anke fuq il-postijiet tax-xogħol. Il-Ministru għall-Ġustizzja Soċjali Michael Falzon irrikonoxxa li n-numru ta' persuni b'diżabilità li jaħdmu irdoppja mill-2012 l-hawn, imma tfadal ħafna xi jsir. Il-settur mexa quddiem l-investiment bħala pajjiż fis-settur kiber illum qed nitkellmu ta' nefqa il fuq minn 35 miljun euro fis-sena fuq da settur. Imma naħseb li mhux ma fadalx nagħmlu, rridu nagħmlu iktar veru, imma wieħed irid jikkonxxi wkoll minn fejn tlaqna. F'dal aħħar snin irnexxi nagħmlu ħafna passi l qudiem. Il-Kummissarju għad-Drittijiet tal-Persuni b'Diżabilità spjegat li r-riċerka hija kruċjali f'dan is-settur. Ir-riċerka tagħti bażi iktar minn xejn bażi għal politika aktar b'saħħitha. Ġifieri nħares il qudiem u għalhekk importanti u essenzjali li l-politiċi jipparteċipaw ukoll f'dawn id-diskussjonijiet għaliex issa wara li għandna ir-riċerka bħala bażi issa jkun imiss il-pass li jmiss. Hija sostniet li l-Kummissjoni se tibqa' dejjem miftuħa għad dialogu fl-aqwa interess tal-persuni b'diżabilità.